Il-Partit Laburista prova tlet kandidati ġodda għal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'Ġunju ta' sena d Il-kandidati approvati mill-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista huma Dr. Maria Elisa Ġus, Dr. Daniel Attart u Dr. Maria Saravella Gafa. Dr. Maria Elisa Ġus għanda 36 sena u graduat mill-Università ta' Malta bħal avukat fil 2011 Bdiet il-professjoni tagħha bħala avukat fl-Uffiċċju Legali Privat tagħha fiż-Żejtun u komplit taħdem f'diversi oqsma legali u dimirati u Tribunali ta' Malta. Fostom dawk tal-familja, każijiet soċjali ċivili, kriminali, kostruzzjoni u servizzi finanzjari fiħdan dipartiment governattiv. Ħadmet ukoll bħala konsulent legali ta' entitajiet privati li m esperjenza għenet biex tikseb hiliet fin-negozjati, it-mexxija ta' taħdidiet u l-proċess li wassal għal ftehim. Qabel bdiet il-karriera tagħha, Marija Elis kienet voluntiera mal-Victim Support Unit, esperjenza li matula se pretza aktar l-irwol u l-obbligu ta' dawk li jażlu l-professjoni legali. Ma' News Dr. Aġu spjegat għaliex għażlet tikkandida ruha mal-Partit Laburista. Partit Laburista għaliex il-valuri li ħaddan il-partit u ma' valuri li, li jenemmen fihom, Fostum il-valuri soċiali, il-ġustizja soċiali, l-inkluzjoni u fl-ħar min l il-valuri fi xħol. Nemmen ħafna fil-potenzjal ta' xol id-dinjeta li jġib u l-opportunita li kapaċi jiftaħ meta' individwu it-tih l-opportunita li investi fi xol tijaw. Dr. Daniel Attar għandu 31 sena u gradwa mill università ta' Malta bħala avukat fl-2017. Sal-2021 Dr. Attar serva l komunità tal imtarfa bħala sindku wara l ġie eletta l ewwel darba fl-2013. Matul il-Presidenza ta' Malta tal-Konsil tal-Unjoni Ewropea, Dr. Attar kiseb esperjenza fl-Organizzazzjoni Internazzjonali ta' xogħol fih dan il-ġust mauda bim pemp saħħtu favur it-tisħiħ ta' drittijiet tal-ħaddiem u l-kondizzjonijiet ta' xogħol. il-ħilit fil-kamp diplomatiku u relazzjonijiet internazzjonali fir-Renju Unit fejn bil-kariga ta' deputat kummissarju Walli ta' Malta u għal-numru ta' xur bħala ċarġ defer. Dr. Attart għandu koll esperienza u jesaf l-operat tal-Unjoni Ewropea u jirrappreżenta l-Malta fl-għat ta', ta, Europaea, -malta -ta -hidma dwar numru ta' direttivi b'mod partikolari fil-qasam ta' drittijiet tal-konsumaturi. Fl-axħar snin, Dr. Attart serva u bħala kellim għal diversi ministeri ta reċenti kun il-Ministeru għall-Affarid u Ewropej. Waqt l-istudji Dr. Attart għadda koll bħala ġurnalist fil-Kamra tal-Aħbarijiet Tawan. Dr. Attart tenna l-fiduċu li għara fih il-Partit Laburista fil-Serbis Responsabilta. Fiduċa li għadijat fisser biss responsabilta. Responsabilta igwidata mill mil-prinċipi soċjalisti illi nħaddan li għallura naħdmu għal-ġustizja u l-mobilta soċjali għall-ugwaljanza għal-kullħattu f'kull aspet għall-tisħiħ ta' drittijiet tal ħaddiema u l kondizjoni ta' xogħol u fuq kollox nħarsu l-interessi ta'na bħala maltin u għuċin fl ewropa u mux bħala Ewropej f'Malta għawdex. Dan l li illi billi mhux biss inkun vuċi oħra, iżda fuq kollox tarka għal Malta fl-Ewropa. Dr. Maria Saravella Gafa għandha 27 sena u gradwat mill-Università ta' Malta bħala avukat fl-2019. Fil-preżent hija sindku tal-Gudja wara l ġiet eletta fl-2019. Dr. Vella Gafa ħadmet ukoll bħala avukat fl-Awtorità tal-Artijiet filwaqt li kienet involuta direttament fit fassil ta' liġijiet u riformi foston fl tal-internu l-ambjent. Dr. Vella Gafa kienet attiva fl-aqda tal-forum żaħ laburisti sa mill-2011 u fl-2017 kienet fl-eżekuttiv tal-istess sfera. Fl-aħħar snin kienet ukoll tal-Kommissjoni Elettorali tal-Partit Laburista. Dejjem interessaw għad-drittijiet ta' nisa bit-teżi masters fil-liġi kien dwar soluzzjonijiet għal rappreżentanza adekwata ta' nisa fil-Parlament. Hija involvit f'internship su programmi ta' taħriġ dwar l-Unjoni Ewropea, Marja Sara servitu ukoll bħala liaison officer waqt il-Preżidenza Maltija tal-Kunsill Ewropew fl-2017. Ma'wa news Sara Vella Gafar remarkat li l-Partit Laburista u għad-dar naturali taż-żagħżagħ u nisa. Il-Partit Laburista li hija għad-dar naturali tagħna żagħżagħ u nisa. Kien il-Partit Laburista li li, li tan l-opportunità ni kontesta l-elezzjoni tal-Kunsell Lokali u residenti Gudjani eleġġewni fil-kariga ta' sindku. L-elezzjoni tal-Parlament Ewropew għalija jifistru li għan kunnistan wassa l-vuċi tal l lauċin fil-Parlament Ewropew fil-Ewropa. Dawnu ma elezzjonijiet li għahna importanti nkunnu rappresentati u rappresentati b-motu għali.